Min din is-sena se tiżdied il-kwalità fis-servizz li jagħtu l-iskejjel tal-Ingliż f'Malta. Dan grazzi għall-implementazzjoni ta' skema ta' akkreditazzjoni aġġornata maħruġa mill-Federazzjoni għat-Tagħlim tal-Ingliż f'Malta Feltom. Tħabbar dan waqt il-laqgħa ġenerali annwali tal-Federazzjoni. Il-kap eżekuttiv ta' Feltom Ġeneviv Qabela spjegat aktar fuq din l-iskema. Akkreditazzjoni hija quality assurance checks li għaddu minna l-iskejjel kollha tagħna. Aħna Feltom bħala association mhijiex membership biss, imma hija sistema ta' accreditation. Vuol-diri inti biex issir membru tagħna tittapplika magħna tgħaddi minn sistema li tieħu madwar sena biex issir membru tagħna skont il-kwalità li toffri inti bħala servizzi. Biex skola tingħata din l-akkreditazzjoni titgħaddi minn taħriġ. Dis-sena tfisser li ħanaħdmu biex nagħmlu training u continuous professional development kemm għall-iskejjel u l-nies fl-iskejjel li jieħdu ħsieb din iskema u kemm għall-inspectors tagħna li joħorġu u jaraw l-iskejjel li għandhom dawn il-quality checks and balances. Fih dan il-Federazzjoni għat-Tagħlim tal-Ingliż f'Malta hemm 22 skola, jiġifieri 90% ta' dawk li jiġu minn barra jattendu dawn l-iskejjel. Dawk l-iskejjel li se jimplementaw din l-iskema ħajkunu qed jissieħbu wkoll fi proġett imsejjaħ akkreditazzjoni tal-aġenti. Hawnhekk l-iskejjel ħajkollhom il-faċilità li jtellgħu il-materjal edukattiv online u anki jagħtu opportunità lill-istudenti biex jaqsmu bejniethom it-tarif miksub. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis qal li huwa importanti ħafna li tkompli tiżdied il-kwalità f'dan il-qasam, anki minħabba l-fatt li ma' 80,000 persuna jiġu Malta propju biex jitalmu l-Ingliż.